Brillanti Singer. Kull nhar ta' erba' mit-12 ta' frar fid-9 eskwarta filgħaxija dejjem fuq One. It-trasferiment ta' art fis-Siġġiewi għal bini ta' ċentru ġdid ta' distribuzzjoni tal-elettriku mill-Ene Malta b'ċens ta' 65 sena ġie approvat b'mod unanimu fil-Parlament Malti. Din id-deċiżjoni timmarka pass importanti biex tissaħħaħ l-infrastruttura tal-elettriku u biex jiġi assigurat servizz aktar affidabbli u b'kapaċità akbar li jissodisfa d-domanda li kull ma jmur dejjem tikber filwaqt li ġie meqjus l-interess pubbliku. L-Awtorità tal-Artijiet bekk iġġustifikat it-trasferiment ta' art fl-inħawi magħrufa bħala l-qasam Kejken fit-triq San Niklaw fis-Siġġiewi b'qis ta' 1800 metru kwadru. Il-Ministru għall-Artijiet Stefan Zrinżot Soppardi qal li din l-approvazzjoni hi prova ta' investiment ta' art pubblika għal skop ta' benefiċċju pubbliku, waqt li l-Ministru għall-Enerġija Mirjam Dalli enfasizzat li dan l-investiment hu parti mill-viżjoni tal-Gvern biex jinbnew soluzzjonijiet ta' enerġija aktar sostenibbli. Iċ-ċentru l-ġdid tad-distribuzzjoni fis-Siġġiewi se jkollu rwol kritiku biex jindirizza l-bżonnijiet tas-Siġġiewi u l-lokalitajiet tal-madwar. Fosthom ħażebbuġ ħal-qormi, iż-żurrieq, il-Qrendi u l-Imqabba. Din id-deċiżjoni hi parti minn inizjattiva usa biex tissaħħaħ l-infrastruttura tal-elettriku madwar il-pajjiż u tiżgura reżiljenza u kapaċità mtejba.